Diversi organizzazzjonijiet flimkien mal-Partit Laburista u l-ADPD ħarġu stqarrija konġunta biex jikkundannaw il-klim ta' mibeda li sar kontra l-avveniment sempliċi ta' Zifna bitħejja għal Europride 2023 li se tiġi organizzata f'pajjiżna xarejn oħra. Minkejja dan il-Partit Nazzjonalista kien kompletament assenti, għagjek fl-aħħar jiem esponenti tiegħu stess tefgħu il-ħatab fuq in-nar meta argumentaw li t-tfal ma kinux f'posthom f'attività ta' sfin miftuħa għal familji. L-istqarrija konġunta appellat għal maturità u responsabilità minn individwi li ddeċidew li jużaw il-medja soċjali biex ixerdu kummenti diskriminatorji u mibeda lejn persuni LGBTIQ+. Ġi spjegat kif l-avveniment in kwistjoni Dancing with Pride kellu lan li jiċċelebra d-diversità, l-inklusività u l-għaqda waqt li dan kien adattat għal kull età minn tfal sa anzjani. Minkejja l-passi ta' ġgant li pajjiżna għamel favur l-inklusività l-istqarrija remarkat kif sfortunatament ċertu persuni fosthom politikanti ġudikaw u stigmatizzaw familji li volontarjament iddeċidew li jieħdu sem f'din l-attività. L-ewwel li fetaħ il-kanuni kien il-kelliem ewlieni nazzjonalista l-edukazzjoni Justin Schembri li staqsa jekk huwiex xieraq li t-tfal ikunu involuti f'dak li seħħ bħala dimostrazzjonijiet. Miegħu kompla l-eks deputat nazzjonalista Edwin Vassallo li ddikjara li x'jemmen il-gvern fuq l-ugwaljanza mhix biċċa ta' tfal. Il-Partit Nazzjonalista għandu fera speċifika favor persuni LGBTIQ+ imsejħa FOIPN li wkoll baqgħet ma kkummentat xejn dwar l-aġir ta' esponenti fl-istess partit. F'kummenti ma' One News l-opinjonisti Russell Samut u Jeremy Camilleri nhar it-tlieta qalu li l-kummenti kontra Zifna Dancing with Pride li ttellaw fuq Facebook mill-esponenti tal-Partit Nazzjonalista kienu biss redikoli u biex jippruvaw jippreġudikaw.